Ir-rata tal-uli tal-ħajja ta' 1.12% fuq is-sena li għaddiet u li komplet tikber minn 1% f'Lulju qed tirrifletti żieda fil-prezz tal-ikel. Skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-akbar żieda fil-prezzijiet kien fil-fatt fl-ikel b'qabża ta' 3.25% fuq Awwissu tas-sena li għaddiet. Wara l-ikel jiġu trasport u l-komunikazzjoni u spejjeż relatati ma' affarijiet tad-dar u manutenzjoni b'żieda ta' 2.06%. L-istatistika turi li kien hemm żieda f'kull oġġett imniżżel fil-basket li jintuża biex titkejjel l-għoli tal-ħajja. Dan ifisser li kien hemm żidiet fil-prezzijiet tax-xorb u s-sigaretti, il-housing, il-flus li jintefqu f'kura ta' żbuħija u s-saħħa, elettriku, ilma, gass u servizzi oħra. L-uniku oġġett li reġistra tnaqqis kien dak tal-ħwejjeġ u żraben. L-Uffiċċju tal-Istatistika jaħdem dawn il-kalkoli ibbażati fuq il-prezzijiet ta' prodotti u servizzi meqjusa bħala bażiċi u li fuqhom tiġi maħduma wkoll il-kola inkella l-aġġustament għall-għoli tal-ħajja.